Merħba tfal, u nilqakom għal dan il-ħin ta' qari. Jiena Miss Franziska u llum qegħdin għal storja sabiħa oħra flimkien. Però l-ewwel ħannibdew billi nkantaw kanzunetta qasira. Tistgħu tkantaw miegħi ukoll intom, Aqra l-istorja minn dal-ktieb, aqra l-istorja minn dal-ktieb. Dawwar paġna paġna, dawwar paġna paġna, dawwar paġna paġna, aqra l-istorja minn dal-ktieb. U llum il-ktieb li ser naqraw jismu Nitkellmu ma' annimali slavaġ, miktub minn David Muscat. U llum propju ser inkunu qed niltaqgħu ma' annimali differenti. Issa tfal, mill-qoxra tal-ktieb, ma' liema annimali taħsbu li ser niltaqgħu? Intom kurjużi biex tiskopru ma' min ser nitkellmu? Tajjeb, mela ejjew nibdew billi naraw min ser ikun l-ewwel annimal salvaġġ. U issa ser nibdew billi nitkellmu mal-ewwel annimal. Intom min taħsbu li hu dan l-annimal? Ejja insejħula ftit. Il-ġiraffa, il-ġiraffa. Merħba, Sinjura Ġiraffa. Allura xi tgħidilna dwarek? Jiena ġiraffa twila. Jiena ġiraffa oranġja u kannella. Għandi widnejja żgħar, imma għandi għon it-twil. Dembi twil ukoll. Għandi saqajja twal. Nikol il-frott u l-weraq tas-siġar. Jiġru warajja l-ljuni u l-klib slavaġ. Jien ġiraffa. Tfal, tistgħu turuni kemmu twil l-lon tal-ġiraffa? Hekk jew hekk. Tajjeb, grazzi ħafna, Sinjura Ġiraffa. Niltaqgħu darb'oħra. Ejjew issa niskopru minnu l-annimal li jmiss. Indunajtu tfal minn ġej issa? Ejja nsejħulu ftit. Il-kangaru, il-kangaru. Merħba, Sur Kangaru. Xi tgħidilna dwarek allura? Jien kangaru kannella fl-aħmar. Għandi żewġ idejn u żewġ saqajn. Għandi but kbir. U għal xiex tużaħ dan il-but, Sur Kangaru? Fil-but inġor il-ferħ tiegħi. Jien nikol il-ħaxix. Inħobb naqbes u noqmos. Naf nowm ukoll. Għandi dembi oħxon u twil. Jien kangaru. Grazzi ħafna, Sur Kangaru. Niltaqgħu darb'oħra. Issa ser nitkellmu ma' ħanara tfal jekk tafux minnu dan. Ser nitkellmu ma' l-iljunfant. Mela ejja nsejħulu ftit. Il-junfant. Merħba, Sur il-junfant. Inti xi tgħidilna dwarek? Jien il-junfant. Jien il-junfant kbir. Jien il-junfant gris. Għandi widnejja kbar u saqajja kbar ukoll. Nikol u nixrob bit-tromba. Tafu tfal intom kif jiekol u jixrob bit-tromba lill-junfant? Ejjew nimmaġinaw li aħna l-junfanti u din hija tromba tagħkom. Proset ħafna. Allura x'taf tagħmel iktar inti, Sur il-junfant?
Jien nikol il-ħaxix u għandi żewġ sinniet twal ħafna. Imma mhux veru nibża mill-ġrieden. Jien il-jumfant. Grazzi ħafna sur il-jumfant, niltaqgħu. Ħanaraw issa ma' min ser nitkellmu. Intom tafu xi sejħula din tfal. Din hija iċ-ċerva. Ejjew naraw ser tgħidilna iċ-ċerva. Jiena ċerva. Jiena ċerva kannella. Jien magħmula żgħira. Saqajja twal u sodi. Naf naqbes u nowm. Dembi ċkejken u għandi l-qrun. Nomot il-ħaxix u nieklu. Nejx fil-foresti. Jiena ċerva. U issa għandna mistieden ieħor. Indunajtu minu dan il-mistieden? Ejja nsejħulu ftit. Dan huwa Liljun. Liljun. Intom x'tafu t-tfal dwar Liljun? Ħanaraw ftit ser jgħidilna. Merħba Liljun. Allura inti xi tgħidilna? Jien il-jun. Jien il-jun kannella fl-isfar. Jien il-jun feroċi. Għandi ħafna xar u dembi twil. Widnejja żgħar u tondi. Jien inħobb norqod. Niekol iċ-ċrief, iż-żebri u annimali oħra. Jien mir-razza tal-qtates. Jien ir-re tal-ġungla. Jien il-jun. Tafu x'ħoss jagħmel tfal il-jun? Tajjeb, grazzi ħafna sur il-jun. Ħanaraw ma' min ser niltaqgħu issa. U l-aħħar mistieden għallum huwa tafu dan x'inhu? Dak huwa ir-rinoċeront. Ħanaraw ser jgħidilna r-rinoċeront. Jien rinoċeront. Jien rinoċeront gris. Jien rinoċeront kbir, goff u tqil. Għandi żewġ iqrun ippuntati. Niekol il-ħaxix, il-frott u l-weraq. Widnejja żgħar u dembi żgħir ukoll. Inħobb inċafċaf fl-ilma. Intom tħobbu iċċafċfu fl-ilma par rinoċeront? Lena tiegħi nitqalleb fit-tajn u tħobbu titqalbu fit-tajn? Jien rinoċeront. U daw kienu il-mistiednin tal-lum. Issa tfal jien għandi logħba għalikom. Ser ngħidilkom xi ħaġa dwar annimal u intom tridu tippruvaw taqtaw għal liema annimal qed nirreferi. Ħanaraw kemm intom tajbin f'din il-logħba. Jien għandi on twil. Tiftakru liema annimal kellu on u twil? Jien niekol u nixrob permezz ta' tromba. Tiftakru li ma' annimal kellu tromba? Jiena għandi but u fih inġorr il-ferħ tiegħi. U l-aħħar waħda likom jiena ir-re tal-ġungla. Mela ħanaraw jekk tajtux. L-annimal li kellu on u twil kien il-ġiraffa. Il-ġiraffa. U l-annimal li kien jiekol u jixrob permezz ta' tromba
kien l-jumfant. L-annimal li kellu but biex iġorri l-ferħ tiegħu kien il-kangaru. U l-aħħar waħda jien ir-re tal-ġungla kien l-iljun. Irnexxielkom taqtawhom kollha? Issa tfal, ħanamlu attività żgħira. Ħanurikom kif intom tistgħu tagħmlu il-jumfant. Għal din l-attività għandkom bżonn platt tal-karti li tridu tpinġuh kulur gris għax kif nafu li l-jumfant huwa ta' kulur gris. Għandkom bżonn ukoll xi karti biex tkunu tistgħu tpinġu l-għajnejn, jew inkella tistgħu anke ssibu xi għajnejn tal-plastik. Għandkom bżonn ukoll imqass u kollha biex tkunu tistgħu tweħħlu. U mbagħad tfal faċli ħafna. Wara li tkunu pinġejtu il-platt tagħkom, ser taqtaw parti żgħira minn fuq tal-platt. Jiena diġà qtajt parti u nkompli naqtaħħa kollha. U tkunu qtajtu parti żgħira minn fuq. Imbagħad ser tagħmlu l-istess ħaġa isfel imma darba tridu taraw li l-parti t'isfel ser tkun naqra itwal. U ħaterġgħu taqtaw. U suppost ser tiġikom parti iktar twila. Issa din il-parti t'isfel, jiġifieri l-itwal parti, ser iżommu għax din ser tkun it-tromba tal-iljunfant tagħna. Però l-ewwel ser inwaħħlu l-għajnejn. Wieħed. Tnejn. Issa tfal jonqosna l-aħħar biċċa li hija nwaħħlu it-tromba tal-iljunfant. U hekk tfal għandkom l-iljunfant lest. Tajjeb tfal, issa li għamilna wkoll din l-attività ħelwa, ser nagħlqu b'diska ħelwa jisimha Il-Ġungla li tistgħu wkoll issibuha fuq l-istazzjon fuq il-YouTube tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu. Tlaqna nkantaw flimkien. Mija ħajja l-ġungla bis-siġar l-annimali, la safar kif jittajru, ikantaw bħalek u bħali. Twit, twit, is, ku, ku. Kulħadd kif tallemu, togħġobni d-dinja tagħhom. Nixtieq
li kont nejx maħħom. Mija ħajja l-ġungla bis-siġar l-annimali, la safar kif jittajru, ikantaw bħalek u bħali. Twit, twit, is, ku, ku. Kulħadd kif tallemu, totobni id-dinja tagħhom, nixtieq li kont ngħix magħhom. Tajjeb tfal, nispera li oġbitkom din il-kanzunetta u nispera wkoll li ħadtu gost tisimgħu din l-istorja u tiltaqgħu ma' dawn l-annimali differenti. Jiena narakom darb'oħra bi storja sabiħa oħra. Saħħa u ċaw tfal!